Iżda l-aktar ħaġa li ġbidhom kien is-sultan. Kien bil-qeda fuq zog kbir donnu biċċa zog ta' sebbuċa u fidu kellu għasluġ twil. Bsieq ta' serduq inwaħla fil-ponta u bħafra tappiet tal-landa mafġin imdendlim miegħu. U fuq kollox, dan is-sultan kien l-akbar u l-eħxen u l-ikraħ far minnhom il-koll. Sangajnejh kienu aktar ħomor u l-iswed ta' sufu ileq iżjed minn tal-oħrajn. Ers għalelawn, xintom tiskantaw, għalelhom is-sultan malli-rom bħal-qom miftuħ. U dak xi kellu, kif dewa mal-kurituri kollha hekk kif fetaħ ħalqu. Anki l-flix kemm blim sebaħ il-lejl bdew jixxenglu bid-diwi ta' dak il-leħen stramp. Dawn it-tip ta' stejjer ta' avventura b'ċertu fantasija fihom għandhom donnom formola jimxu fuq stereotipi. Mela għandek it-tajjeb u l-ħażin. Il-ħażin ikun ħażin totali ħafna drabi, it-tajjeb ikun tajjeb, gustu simpatiku. Mustafar huwa l-ħażin il-kattif u għal-kontrast tagħhom kollha. Naraw li f'kull ma jagħmel huwa ħsiebu biex jiddomina, biex jaqred, biex ikisser, biex ifarrak, biex juri kemm li ħadd ma jmerih. Għandu din iċ-ċerta ħdura kważi ġo fih, Mustafar. Imma l-irid nagħmlu jien huwa sempliċiment kontrast ma' Rempuċu. Il-Rempuċu mandux ġifiri din l-ambizzjoni kattiva u ambizzjuż Rempuċu, ma mhux b'din il-kattiverja li għandu. Hawnhekk ta' minnajt anke l-idea ta' Mustafar jiena qabbilta ma' Mustafa, ġifiri ta' l-assedju. U fil-fatt fil-ktib semmejt li Mus għax huwa dufreħ isom Mus u sninu isom Mus u għafar ġurdina ġiet Mustafar għadet tajjeb għal Mustafa. Pjuttost li fejn kienu qegħdin fil-witt tal-firien jidher li kien komdu u kellu isabelt bis-sotterrani tiegħu kien armat. Sempliċement huwa rid iktar jaħkem artit, serjabt il-belt tal-ġobon rid jaħkimha. Imma b'ċerta jasar, għax diġà li msebaħ il-lejl kien jassarhom hu, tifhem ġifieri diġà kellu din fih illi meta jaħkem il xi ħadd jagħmlu l-sir tiegħu, mhux iħallih jgħix fil-kumdità. Allura naħseb illi din differenza. Issa Mustafar u Rempuċu t-tnejn iridu jmorru belt il-ġobon. It-tnejn għandhom ishom l-istess tir, però naħseb huma differenti. Rempuċu beda irrid imur belt il-ġobon jgħibbret li għandek ħafna ikel fiha, ġobon għandek kemm trid u dak kull ma jippurtaħ. Dak ħajmur u ma jgħiddix xitwa bħal madda bil-kemm għandu xiekol. L-iskop ta' Rempuċu kien skop sempliċement sempliċi ħafna. Issa tlaqa li iktar ma' l-istorja progressat, iktar induna kemm kien hemm korruzzjoni fil-belt u allura rid isalva l-belt, mela Rempuċu finalment rid isalva l-belt mill-ħakma stramba u korrotta tal-Gran Ġurdin u l-barunijiet illi kellu miegħu. Mustafar rid jaħkem il-belt, rid ikisser, rid ifarrak, rid jiddomina. Taħt Rempuċu tikx tifhem illi l-ġirden bojot kienu kuntenti. Kieku ħada Mustafar ma kienux kien jagħmlu bil-sira tiegħu, għax Mustafar kien dejjem jaħkem. Ara d-differenza naħseb hija kbira ħafna.